Ma stajx nibqa' kalm meta naħseb dwar is-sitwazzjoni kiefra u ħarxa fil-Medda ta' Gaza. Dan intqal minn Father Jeffrey George Attard f'kitba fuq Facebook. Ironikament Attard jiġi hu d-direttur tal-informazzjoni tal-Partit Nazzjonalista, Attard. Il-Qassis ikkummenta wara li ra filmat ta' Metsola ppubblikat minn sit Taljan Il-Fatto Quotidiano. Dan wara li f'attività f'Rimini l-Italja Metsola tkellmet dwar is-sitwazzjoni f'Gaza. Iżda wara l-ġurnalisti Taljani pruvaw isaqsu lil Metsola dwar sanzjonijiet li għandhom jiġu imposti fuq il-Gvern Iżraeljan ta' Benjamin Netanyahu. Minkejja l-mistoqsija l-Europarlamentari Nazzjonalista Roberta Metsola baqgħet sikta u ħarbet mill-ġurnalisti. Cosa fare su Gaza? Presidente, cosa fare su Gaza? Sanzjoni ministri di Israele? Fil-kitba tiegħu hu Attard qabel lil Roberta Metsola ma' skiet tal-Papa Piju 12 fuq l-Olokawst waqt it-tieni Gwerra Dinjija. Hawnhekk staqsek is-silenzju ta' Metsola jistax qatt ikun iġġustifikat.